Il-proġett PV Promise jimmira li jsaħħaħ il-prestazzjoni xjentifika tal-komunità tar-riċerka Maltija fil-qasam tal-enerġija solari fid-dawl tal-fatt li l-użu tas-sistemi fotovoltaiċi qed jiżdiedu. Il-proġett ta' 3 snin huwa finanzjat mill-Kummissjoni Ewropea permezz tazzjoni ta' twinning bħala parti mill-objettiv ta' widening participation and spreading excellence. TVM News tkellem ma' Dr. Brian Azzopardi, iċ-Chairman tal-Fondazzjoni tal-Innovazzjoni u Riċerka. Fondazzjoni tal-Innovazzjoni u Riċerka f'Malta qed tospita madwar 50 ruħ internazzjonali u Maltin f'kollaborazzjoni anke mal-MCAST u mal-Malta Group of Professional Engineering Institutions fejn basically qed nassessjaw tekniki differenti ta' kif nassessjaw il-photovoltaics Malta rigward il-ġenerazzjoni, rigward maintenance, monitoraġġ u biex nipperformjaw aħjar. Is-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ Riċerka u l-Innovazzjoni Kita Azzopardi Tanti qal li din l-inizjattiva tissodisfa b'mod perfett il-prijoritajiet nazzjonali ta' Malta fejn ir-riċerka u l-innovazzjoni huma pilastri ewlenin għar-reżiljenza u tkabbir sostenibbli. U qal il-Gvern ikompli saħħa l-inizjattiva bħal PV Promise li waslu biex iż-żgħażagħ Maltin ikunu l-innovaturi f'dan il-qasam. Il-konsorzju PV Promise jinkludi istituzzjonijiet ta' riċerka, universitajiet u kumpaniji privati minn diversi pajjiżi Ewropej li l-koll jaħdmu flimkien biex jiżviluppaw għodod avvanzati għall-innovazzjoni fil-qasam tal-enerġija nadifa.